Il-pulizija jħabtu wiċċhom ma' diversi każi ta' abbużi fuq l-anzjani. Iżda l-aktar każ li qipa' f'moħħ pulizija li jaħdem fl-Assa tal-Belt u l-Furjana kien dan. Fejn l-anzjan minflok irrapporta illi dan mitluq waħdu u ħadd mhu jagħti każu, l-ambjent tad-dar fejn joqgħod sar biex ngħidlek qisu każin fejn it-tfal tiegħu stess ġabu familjari oħra jew ħbieb oħra joqogħdu fl-istess dar lilu warbuh, però letteralment id-dar tiegħu ġabu wielu biex ngħidlek rebus. Ġifieri fejn is-soltu t-tip ta' rapporti li jkun hemm huma li l-anzjan intalaq waħdu, dan kien każ bil-kontra fejn id-dar dawn għamluha tagħhom lilu segregaw ġo kamra waħdu jew inkella ma jista' jagħmel xejn u d-dar ġiet letteralment okkupata minn persuni terzi. Għall-pulizija l-abbozz tal-liġi li se jitressaq nhar it-tnejn ifisser iktar għodda. Naturalment il-pulizija ħajkollha f'idejha għodda aktar milli għandha fil-mument, ħajkun hemm iktar forza tal-liġi, m'għandix dubju illi dana ħajjin bil-kbir biex l-anzjani jkunu iktar protetti, biex il-pulizija flimkien ma' aġenziji oħra ikollha iktar saħħa. Intant l-espert fil-qasam tal-anzjani Marvin Formosa qal l-iktar abbuż marbut mal-anzjani huwa dak psikoloġiku. Għaliex għalkemm ħalli effett kbir negattiv fuq l-anzjani, inti ma tantx tista' taqbdu essaċ, mhux bħala abbuż fiżiku pereżempju fejn ħalli marka fuq il-ġisem. Jirriżulta li iktar mal-anzjan jikber iktar ikun suġġett għall-abbuż. Ir-realtà hi li iżjed ma nikbru ir-riskju ta' vulnerabilità tola u allura il-fatt li persuna anzjana jintaqa' ma' jew esperjenza l-abbuż hija frekwenti.